Bejn illum u nhar it-tnejn, il-Prim Ministru Lawrence Ghanzi ser iħabbal reshuffle fil-kabinett tiegħu. Kien il-ħamis filgħaxija li Lawrence Ghanzi ħabbar l-intenzjoni tiegħu li jaqsam il-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici fit-tnejn. Ftit sigħat biss qabel mal-ġimgħa filgħodu saret id-diskussjoni dwar l-estimi tal-istess Ministeru, fejn fl-aħħar ġimgħat kienet qed issir kritika qawwija minn Franco De Bono. One News jinsab informat li l-Prim Ministru offra il-Ministeru tal-Ġustizzja lil Beppe Fenekadami li dan iżda min-naħa tiegħu irrifjuta. Fid-dawl ta' dan l-iżvilupp, il-Prim Ministru ser jaħtar lil Jason Azzopardi bħala Ministru tal-Ġustizzja. Karm Mifsud Bonnici ser isir Ministru tal-Intern u ser ikollu responsabilità tal-artijiet li sal-lum kienu responsabilità ta' Jason Azzopardi. Bħala Segretarju Parlamentari responsabbli mis-self-employed, miflok Jason Azzopardi ser jinħatar Robert Arrigo. Ir-reshuffle li ser iwettaq il-Prim Ministru ser tara wkoll il Mario De Marco iżom l-istess Dekasteru. Iżda De Marco ser jinħatar bħala Ministru miflok Segretarju Parlamentari. U dan wara li l-Partit Laburista ilu żmien jisħaq li t-turizmu għandu jkollu Ministeru għalih. Żvilupp ieħor f'dan kollu jikkonċerna lid-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono. One News jista' jikkonferma li De Bono għadha ser ikun qed jivvota man-naħa tal-Gvern meta l-Parlament ser jintalab jivvota dwar l-estimi tal-Ministeru li sal-lum kien immexxi minn Karm Mifsud Bonnici. De Bono ser ikun qed jagħmel dan wara li l-Prim Ministru Lawrence Ghanzi wedu li ser iwettaq reshuffle u wara li wedu wkoll li ser jitħalla jerġa' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista.